tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum għandna programm kontrastanti li se joħodna dawra ma' emozzjonijiet opposti li ngħaddu minnhom bħala umani tad-demm u l-laħam. Fl-ewwel parti tal-programm, Dwayne Ellul se jkellimna dwar il-kelmiet ors u teach, waqt li fit-tieni parti tal-programm, George Farrugia se jkellimna fuq il-kelma newwieħa. Ħajjitna hija mimlija tlajja u nżul, daqqa nesperjenzaw mumenti ta' ferħ u daqqa bil-kontra. Dik il-persuna li tesperjenza l-ferħ ngħidu li tkun ħinja, kuntenta, jew wiċċa għad-dawl, tkun għaddejja minn perjodu feliċi u żgur li tkun sodisfatta u għall-qalba. Jekk dan il-ferħ ikun ħafna aktar qawwi, tisma' lil min jgħid li l-bniedem ikun euforiku jew estatiku. Il-kelma ors li se nitkellmu fuqha fl-ewwel rokna tal-programm li tinkiteb blajn fuq quddiem u m'għandniex inħawduha mal-ors l-annimal, propjament tfisser festa ta' teach. U allura hija okkażjoni li ġġib magħha l-ferħ. Illum żammejna t-tifsira ta' gost u pjaċir, bħal meta ngħidu li huwa l-ors tiegħi naqsam magħkom tarif utli f'dan il-programm. Il-kelma ors tfakkarna wkoll fil-kelma arus, li wkoll tinkludi 3 konsonanti tal-erq għajn rs. Jekk immorru lura fi żmien, irridu nħarsu lejn il-kultura Maltija minn għajn differenti millum. Żmien l-Erusija u żmien in-newwieħa ħalla marka fuq il-folklor Malti u llum għajla jgħaddilna minn moħħna kemm kienu differenti l-affarijiet fl-modi. Illum, kull min huwa arus nistgħu ngħidu li jkun qed joħroġ ma' xi ħadd u jkun ilu li iltaqa' mal-kumpann tiegħu. Dari, il-kunċett ta' erusija kien differenti ħafna. L-erusija, li kienet magħrufa wkoll bħala r-rabta, kienet issir l-ewwel darba li l-arus jidħol għand il-familja tal-arusa. Żmien in-namrar kien assenti għax qabel dan il-mument bil-kemm ikun ra wiċċ it-tfajla tiegħu minn qabel. Anki l-fatt li l-ġenituri jew il-kappillan tar-raħal kien ikollhom l-aħħar kelma fl-għażla tal-arus jew l-arusa. Tlaqna nisimgħu lil Dwayne Ellul ikellimna dwar l-etimoloġija ta' ors u teach. Ħanibdew billi nitkellmu fuq ors, imma dan mhux l-ors tal-orsa, ir-raġel tal-orsa u l-orsijiet. Għaliex għandna żewġ, hawnhekk qed nitkellmu fuq omofoni, għandek ors li tinkiteb ors tal-orsijiet u ors li tinkiteb għajn ors. L-ors li ħan nitkellmu fuq illum. L-ors ta' orsijiet ovvjament ġej minn orso bit-Taljan, maħniex se nitkellmu fuq dik, illum ħan nitkellmu fuq ors għajn ors li hija kelma ta' nisel Arbi, ars jew urs, li tfisser teach jew ir-riċeviment ta' teach bil-parti, bil-ballu, tfisser ukoll erusija, okkażjoni ta' ferħ u ċelebrazzjoni insomma. Ors bil-Malti modern tfisser gost, pjaċir, li inti tgħaddi żmien b'mod pjaċevoli. Tista' tkun qed tagħmel xi ħaġa li togħġbok, dak l-ors tiegħu jinaf jitfal ġebel fl-Adajjar, pereżempju, jew letteralment xi ħadd jixxala. L-ors u l-istorbju tal-folla, pereżempju, baqa' għaddej. Mela għandek tifsiriet differenti ta' ors, għamlu ors sħiħ, pereżempju. Aktar milli tifsiriet għandek użi differenti, għaliex dejjem ors, għajn ors hija marbuta mal-gost, mal-pjaċir. Imma jekk niffokaw ftit fuq l-erq, għajn rs, nippruvaw naħsbu fi kliem ieħor li għandu l-istess erq, jibdew jiġu f'moħħna kliem ieħor. Arus, arajjes, erosija, arras, tarrasna l-ġimgħa li għaddiet pereżempju. U ovvjament għandek ukoll ors, dawk kollha ġejjin mill-istess erq, għajn rs. Issa, jekk inqalbu f'dizzjonarji qodma tal-Malti, jiġifieri għandna dizzjonarju li huwa bejħed u ieħor tal-ewwel nofs tas-seklu 17 tal-kavallier Teżan, insibu ors definita, anzi bl-ekwivalenti tagħha bħala nozze. Bil-plural aqras, għajn rqas. Teach. Anka de soldanis,
ta' dizzjonarju ta' nofs is-seklu 18 sewwa, jagħti żewġ tifsiriet ta' ors, jagħti it-tifsira ta' festin ta' tieċ. U mbagħad jagħti tifsira ta' kull festin ieħor ors. Jagħtina wkoll espressjoni nagħmel l-ors de Soldanis, ġifieri niffesteġġa, nifraħ b'ħafna storbju. Allura għandna hawnhekk minn dawn iż-żewġ dizzjonarji nistgħu naraw kif l-idea ta' ors li qabel kienet marbuta mat-tieċ u mal-festin tiegħu, issa fil-Malti modern saret tfisser, anzi, qabel għaddiet milli jkollha żewġ tifsiriet f'de Soldanis qed ngħidu il-festin tat-tieċ u kull tip ta' festin ieħor bil-Malti modern it-tifsira ta' ors bħala festin tat-tieċ intilfet m'għadniex nafuha u għadna nużaw il-kelma ors bħala xi ħaġa ta' gost. Laqgħet insemmu it-tieċ nagħlaq b'xi ħaġa bil-kelma tieċ. Il-kelma tieċ ġejja mill-Arbi wkoll taġ u tfisser il-kuruna li kienu jilbsu l-arajjes. Wara d-daħq jiġi l-biki jgħid il-Malti. Fit-tieni parti tal-programm se nduru dawra tajba mal-etimoloġija tal-kelma newwieħa u kif se jgħidilna l-mistieden li jmiss, din il-kelma għandha żewġ tifsiriet ewlenin. Kif ħafna minnkom tafu, meta tnewwaħ tkun qed tibki. Iżda kontu tafu min kienu nnewwieħa u x'kien xogħolhom u jekk iva, għalli ma raġuni kienu jnewħu. Din id-drawwa tan-newwieħa toħodna lura minn qabel ma ġiet l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta. U saħansitra kienet teżisti sa minn żminijiet klassiċi wkoll fl-Ewropa, imma aktar mifruxa fost l-Arab u tribujiet oħra fl-Afrika. In-newwieħa kienu appuntu nisa mikrin apposta li f'funeral xogħolhom kien li jqogħdu jibku apposta biex juru d-dispjaċir li jġib miegħu il-mewt. U laqgħet insemmu l-mewt. Ippermettu li ngħid kelmtejn fuq il-lingwaġġ imżewwaq marbut ma' dan is-suġġett. Il-mewt sfortunatament ma jista' jaħrab ħadd u meta jsejħilna ma nistgħu nagħmlu xejn biex nevitawha. Madankollu, meta nħossuna skomdi nitkellmu fuqha jew nippruvaw nevitaw li nużaw il-kelma diretta miet, spiss ninqdew bl-eufemiżmi biex intaffu mit-toqol li jġib miegħu dan il-verb. Ngħidu ħalla d-dinja jew ħallina, marret id-dinja l-oħra jew marret ant il-bambin biex nevitaw li nsemmu li t-tali jew it-talija mietu, jew tisma' lil min jgħid ukoll li jgħalqu għajnejhom darba l dejjem, jew li jgħalqilhom iċ-ċens, jew li ntfitilhom ix-xema, minkejja li hu suġġett kemm xejn delikat u jaf iġib naqra dieqa. Interessanti wkoll li l-Malti ħasiblu għal xi espressjonijiet għal meta xi ħadd ikun wasal fl-aħħar jiem ta' ħajtu. Ngħidu mhux ħalmana, qiegħed fl-affja tal-mewt bil-griżma u wasal fl-aħħar jew qiegħed ħażin f'każ li l-bniedem ikun fit-tarf ta' ħajtu. Imissa mxu nisimgħu lil George Farrugia ikellimna fuq l-etimoloġija tal-kelma newwieħa u naraw ftit x'għandu xi jgħidilna. Il-kelma newwieħa, il-forma tagħha hija dik li skont il-grammatika tissejjaħ nom tal-aġent. Nom tal-aġent ġifieri sejħulu hekk minħabba l-forma tiegħu, kollu forma partikolari li tkun konsonanti, vokali, żewġ konsonanti li jkunu l-istess, vokali twila u konsonanti u fil-każ tal-femminil inżidulu a bħal dan il-każ newwieħ maskil, newwieħa fil-femminil. Il-nom tal-aġent il-funzjoni tiegħu tifsira tkun xi ħadd li jagħmel xi ħaġa. F'dan il-każ xi ħadd qed inewwaħ bħal inti għandek nomi oħra tal-aġent bħal għalliema, bħal kittieba, xi ħadd li jnewwaħ hawnhekk newwieħa. Issa newwieħa ġejja mill-verb tat-tieni forma newwaħ li fil-Malti għandu bosta tifsiriet. Fost oħrajn għandu tifsira li tibki ħafna, imma tibki tajjad bħal tixer, tinstema tibki tajjad ħafna. Jista' jfisser ukoll il-verb newwaħ meta tinejblu ġieħ, għalhekk hemm ħadhom tnewwaħ blu ġieħ. Jista' wkoll ifisser dak li ħoss li jagħmlu ċerti annimali meta jisom qegħdin jokorbu, qegħdin annimal qed jingħid l-aktar li nużawha għat-tus u għall-kelb. Fl-modi fl-antik kienu jgħidu pereżempju meta jingħid xi kelb kienu jgħidu li jkun qed ixomm xi diżastru naturali bħal xi terremot jew ġiel kienu jgħidu wkoll niftakar l-ommi ta' tajda di u l-ġirien fit-triq jisimgħu xi kelb hekk jgħidu qed ixomm il-mewt. Xi ħadd jiġifieri fit-triq mill-ġirien ikun sa jmut. L-etimoloġija tagħha il-verb ġej mill-Arbi naħ
U dan il-verb fl-Arbi ifisser xi ħadd li juri d-dispjaċir u s-soba tiegħu b'mod li jibki ħafna, jixer, jibki jgħajjat, speċjalment fil-kuntest ta' meta jmut xi ħadd. Issa ħaniġu propjament tat-tifsira ta' newwieħa. Newwieħa fil-Malti għandha żewġ tifsiriet ewlenin. L-ewwel tifsira l-aktar forsi li nafu biha. L-ewwel tifsira tirreferi għal dawk in-nisa li kienu jsejħulhom ukoll bikkejja jew bekkejja li kienu litteralment jinkrew biex jakkumpanjaw il-mejjet u l-qraba tal-mejjet waqt funeral. Skont Guido Lanfranco, in-newwieħa kienu projbiti jew Malta fi żmien il-pesta ta' nofs is-seklu anzi lejn l-aħħar tas-seklu 17. Iżda fid-dizzjonarju ta' De Soldanis fid-Damma, nafu dan huwa dizzjonarju enċiklopediku għax jagħti ħafna informazzjoni dwar il-kelma. Skont De Soldanis dill-użanza tkomplet fil-villaġġi tagħna sa nofs is-seklu 18. Issa dina id-drawa ta' newwieħa kienet drawa antika ġifieri kienet teżisti qabel il-kavallieri, kienet drawa li kienet teżisti wkoll fl-Ewropa, imma kienet aktar mifruxa fost l-Arab u l-pajjiżi ta' tribujiet oħra tal-Afrika ta' fuq. In-newwieħa x'kienu? Dawn kienu ma għadna li dawn kienu dawn in-nies, dawn in-nisa li jinkrew li kienu jilbsu l-iswed minn fuq s'isfel, kien ikollhom mant twil li kaxkar mal-art li kienu jgħidulu il-kurkar. Issa kienu jagħmlu ukoll diversi ċeremonji biex juru t-telfa tal-mejjet u n-niket tal-familja. Pereżempju, kienu jsibu xi qsari fid-dar u jixtuhom barra fit-triq. Jew inkella jsibu xi biċċa tal-fuħħar id-dar, ikisruha, ifarkuha u l-frak tagħha jalluh mal-irmiet li jkun hemm fil-fuklar. Jalluhom flimkien u minn din it-taħlita, speċi ta' mugrufum sewda, kienu ħamġu l-injam tal-bibien u twieqi f'sens ta' luttu. Waqt li kienu qed jagħmlu dan il-proċess, din il-proċedura kienu joqogħdu jenewħu. Sa tant kienet importanti dina drawa tan-newwieħa li nsibu anke hawl li jitkellem dwar il-newwieħa li jgħid tiġ bla rusa u funeral bla newwieħa qishom mistednin bla mejda. Xiġifieri, inti inutli tistiden il xi ħadd biex jiekol u ma tteħx ikel. Daqskemm huwa importanti l-ikel għall-mistieden tiegħek u daqskemm importanti li fit-tieġ ikun hemm l-arusa, hekk ukoll importanti ħafna li fuq il-funeral ikun hemm in-newwieħa. It-tieni tifsira ta' newwieħa hija wkoll dak il-ħoss li tagħmel mota partikolari tal-niepen. Nafu l-niepen idoqqu mota partikolari skont ċirkustanzi differenti. Ġifieri jekk inti għandek il-festa tar-raħa sewwa niepen ħajdoqqu dik il-mota ferrieħa. Meta tmut xi tarbija, il-niepen idoqqu mota wkoll partikolari, jgħidulha tal-glorja jew inkella il-frejħa. Imbagħad hemm mota oħra li hija aktar solenni, aktar funebri li sejjaħ in-newwieħa li tindaq meta jmut xi ħadd. U hawnhekk ma nistgħux ma niftakrux mhux veru. Fl-eleġija fil-poeżija ta' Anton Buttigieg niftakar hija poeżija sabiħa ħafna li hija maqsuma f'żewġ partijiet fejn fl-ewwel parti Buttigieg qed jiddeskrivi l-ferħ li ħass fit-tieġ. U imbagħad fit-tieni parti għandna paralleliżmu ma qed jiddeskrivi in-niket li ħass meta metitlu martu u f'dan il-kuntest isemmi propju il-mota newwieħa tal-qniepen. Tasbu